Il-Gvern ma jistax jibqa' jaħrab mill-problemi li ħoloq huwa stess, minkejja li qed jara l-familji jkomplu jbatu, isofru minn pezzijiet dejjem ogħla ta' affarijiet bażiċi ta' kuljum. Fis-seba budget tiegħu il-Gvern xorta ma ppreżentax pjan fit-tul għal pajjiżna. Il-familji li qabel il-budget kienu qed isofru ma marrux aħjar u xorta għadhom fil-faqar jew fir-riskju tal-faqar. Budget li għandu difett ewlieni li m'għandux viżjoni u nieqes minn pjan. Spjegajnieh fid-dettall. Budget li l-Gvern mhuwiex jirnexxielu isolvi imqar il-problemi illi qed joħloq huwa stess. Dan hekk kif il-politika li qed iħaddem il-Gvern li jżid kemm jiflaħ il-popolazzjoni qed wassal għal morsa ta' problemi għal familji Maltin u Għawċin fosthom it-traffiku, problemi ta' parkeġġ u abbandun totali tal-ambjent, bil-konsegwenza li l-kwalità tal-arja marret lura drastikament u spiċċajna l-aħħar f'dak li għandu x'jaqsam mal-immaniġġjar tal-iskart. Il-Gvern ma jistax jibqa' jaħrab mill-effetti tal-politika ekonomika vera tiegħu. Lanqas ma jista' jaħrab mill-ħsara li kkawża b'emilu lill-fama tajba ta' pajjiżna. Fost dawn il-pensjonanti, il-familji li mhux ilaħqu mal-ħajja, 3200 persuna fuq il-lista tal-housing soċjali waqt li l-Gvern ma jagħtix dar, ken u wens lill-imqar familja waħda f'żewġ leġislaturi nfila. Il-Gvern imkien ma ta' direzzjoni, imkien ma jurina fejn irid imur, imkien ma jgħidilna fejn irridu ninvestu. F'Malta għamilna suċċess flimkien, gvernijiet u oppożizzjoni, meta fimna u għemmilna fil-kapaċitajiet tal-ħaddima tagħna. Gbirna meta fimna li s-sistema ekonomika trid tkun parti minn xi ħaġa akbar, minn soċjetà akbar. Iddikjara dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia f'konferenza tal-aħbarijiet wara r-replika għad-diskors tal-budget fejn innota li l-Gvern qed jitkellem fuq is-surplus iżda jaħrab milli jwieġeb għaliex dan is-surplus mhux jasal għand il-familji Maltin u Għawċin. Al kontrarju, Gvern Nazzjonalista qed joffri alternattiva biex kull Malti u Għawċi jkollu saqaf fuq rasu, ħadd ma jkun fil-faqar, fl-istess waqt li ninvestu fil-futur fuq ir-riċerka, l-innovazzjoni u s-sigurtà. Qed nippreżentaw għażla oħra li tiffoka fuq dħul aqwa għal ħaddiema tagħna. Adrian Delia wiegħed li Gvern Nazzjonalista jrid jagħti ruħ lill-politika Maltija biex l-ebda Malti ma jaqa' lura. Mejja naraw in-nies, il-familji, il-poplu tagħna xi jrid nerġgħu nagħmlu u nagħtu ruħ lill-politika Maltija. Nerġgħu nagħtu vuċi lil min tilifha. Irridu nħallsu quddiem lejn il-benessere soċjali, lejn il-ġid komuni, il-common good. Pajjiż li jpoġġi l-ewwel u qabel kollox in-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal qabel kollox xi ħaġa li dal-Gvern ma għamilx. Gvern Nazzjonalista jrid jara fejn irridu nieħdu lil pajjiżna, ikonna pjan dwar kif se nsolvu l-problemi ambjentali, il-problemi tat-traffiku, il-problemi tal-għoli tal-ħajja u fuq kollox kif il-poplu Malti u Għawċi se jkun fiċ-ċentru tal-politika tagħna biex verament ikonna soċjetà li jimpurta.